It-tnejn fil-għaxija tqedet l-ewwel ġebla fil-proġett Metropolis, proġett li se jirriġenera żona fil-Gżira. Immorru lura għal April tal-2015, lejlet l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Joseph Muscat pompa kbira jpoġġi dik li kellha tkun l-ewwel ġebla fi proġett ta' 100 miljun euro, proġett li kellu jitlesta din is-sena u kellu jimpjega 400 persuna u li fi kliemu kellu jirriġenera l-lokalità tal-Gżira. Iżda aktar minn 4 snin wara meta suppost tlesta kollox, dan il-proġett li suppost kellu jirriġenera l-Gżira għadu biss ħofra enormi. Ħofra kbira u żdingata mimlija il-maqjat bl-ebda ħjielta meta se jitkompla x-xogħol u bir-residenti tal-madwar ibatu l-konsegwenzi tal-wedit firħa ta' Muscat. Dan huwa l-uniku partit li huwa kredibbli għaliex dak li ngħidu u dak illi nagħmlu huwa l-istess ħaġa. U issa l-Prim Ministru qed juża l-istess strateġija din id-darba billi wieħed ġenna tal-art lil Marsin. Għax wara li sena u nofsilu l-Ministru tal-Enerġija wieħed proġett misterjuż fil-Marsa, Muscat li donnu kien nesal kollox li kienet saret din il-weda, issa qed iwiegħed li jitrasforma lil Marsa. Iżda fil-waqt li għamel din il-weda Muscat laqal fiex se jikkonsisti dan il-proġett u wisqanqas għal meta se jsir jew sa meta għandu jitlesta. Aktar sufflarja mill-Prim Ministru Muscat 24 sija biss wara li wieħed spazju kbir miftuħ fi proġett misterjuż ieħor li Muscat qed iżomm mistur u li issa wieħed irid jistenna u jara fejn u fiex se jkun qed jikkonsisti u meta ser jitlesta. Għax fil-waqt li fl-istess attività Muscat kellu jammetti li hawn minn mhux qed ilaħħaq mal-ħajja minħabba l-għoli tal-ħajja u l-kirjiet dejjem jolew fost l-oħrajn, jidher ċar li qed jerġa' juża strateġija biex jipprova jaljena lil poplu b'wedijiet ta' proġetti fl-arja u li min jaf meta se jsiru realtà.